Grazie ħafna. L-edukazzjoni mhijiex biss il-flus, però l-flus ħanitkellem dwarhom, imija wkoll il-viżjoni. Il-viżjoni li mimorru minn tagħlim ta' informazzjoni ippakkeġġata li tridu tirriproduċu fl-eżami b'ħafna tensjoni u stress għal il-ħsieb ħieles, għad-diskussjoni, għall-kritika, għall-analiżi. U din il-mixja li nixtieq li nagħmlu flimkien bħala pajjiż minn mindu tkun żgħir għalkemm tikber u tkompli tistudja, irridu nagħmlu għax nemmnu tassew li l-edukazzjoni mhijiex biss l-akkademiku imija wkoll l-isport, il-kultura, l-arti, il-mużika. Għalina l-mużika mhijiex u l-arti mhijiex hobby, aħna ma nitmejlux kandidat għaliex telat fuq kant. Fuq palk kanta. Jiena tlajt kemm il-darba fuq dan il-palk inkanta u għandi unur illi għamiltek. Imma ħanamlu iżjed. Ħanamlu iżjed għaliex tassew nemnu illi intom risorsa indispensabbli. U allura ħankun qegħdin investu fikom, però ħankun qegħdin investu wkoll fl-edukaturi kollha. Mid-childcare sa l-università. Għaliex l-edukaturi wkoll jiridu jkomplu jitħarġu, jinvestu biex lilkom jgħinukom jisiru ċittadini aktar preparati għall-għaxar setturi ekonomiċi illi aħna se nikkreaw ma'kom u għalikom. Imma mbagħad għaliex għalina mhumiex biss flus, mhumiex biss viżjoni, imma wkoll responsabilità. Daw mhux kundizzjoni responsabbli. Li jiena ngħidlek se nkun qed inżidlek il-maintenance il-grant 25%. Fi student organizations li tmur faqdiet u f'NGOs oħrajn differenti u għalina dak għandu valur għax inti tkompli tikber. Però se nagħmlu iżjed. Se nagħmlu iżjed għax nemmnu fiż-żagħżugħ, nemmnu fl-student, imma mhux fl-student biss.